Jiena Claudette Buttigieg. Nirnexxu l-koll flimkien għax int jistħoqlok aħjar. Nemmen illi it-tema tal-Partit Nazzjonalista għal din is-sena nirnexxu l-koll flimkien. Nirnexxu l-koll flimkien jekk naħdmu għall-għenija bħala tim wieħed. Jiena Beppe Senek Adabek nistiedek biex tingħaqad magħna għall-festi tal-Indipendenza. Festi bit-tema nirnexxu l-koll flimkien. Il-Partit Nazzjonalista beda bil-festi tal-Indipendenza. Għalkemm kien hemm min kienet jaħseb biex jagħtihom indipendenza differenti. Dik minn Simon Busuttil. Ekku, il-kap qed jaffaċċja kritika interna tant li Delija, dak tal-Arriva u Jess Saliba diġà iltaqgħu biex jiddiskutu l-Claudio Grech, oħrajn iltaqgħu biex jiddiskutu ż-żiemel tagħhom. Semmejna ż-żiemel għax bħalissa saret pjuttost topika peress li għall-fest il-kap se jieħdu ħjara xi debba, din id-darba l-Busquet, uħud minnhom se jkunu mlibsin u oħrajn arwenin. Almenu hekk qalulna fuq in-nazzjon. Lura s-serjetà insomma, għax il-maskra mhux iż-żwiemel l-ewwel li libsuha, imma dawk li xebgħu igergru fuq il-kap, mbagħad ta' parsi warajh. Jason Azzoppardi, wieħed milli s-siġġu ta' Busuttil jogħġbu wisq, uża Facebook biex qal li mexxejja li ma jisimgħux jispiċċaw ikunu mdawra b'nies li m'għandhomx xejn xi jgħidu fiha x'tomot u x'veru. Għalkemm meta kien dieħel id-dar ċentrali qalilna hekk. Konvent li Simon Busuttil għandu l-appoġġ ta' kulħadd fil-grupp. Għandu l-appoġġ ta' kulħadd fil-grupp Simon Busuttil. Mhux ovvja, ma lkomx tagħmlu. Anke tiegħek għandu l-appoġġ. Bħal ta' Edwin din, iċ-ċasan tal-Mosta, l-ewwel kiteb li l-PN huwa gażin ta' egoisti u ma nafux ma sparax, mbagħad miskin kellu jiskuża ruħu. Imma dik li għandha l-misħuta kitba, dak li tikteb ma jħassru ħadd. Ray Buġejja li saħansitra kontesta l-elezzjoni biex ikun kap tal-istess partit, din id-darba fuq Twitter, il-menta dwar it-tmexxija ta' Busuttil qal li mexxej tajjeb għandu jaraf meta għandu jwarrab u saħansitra qabbillu l-slogan nirnexxu l-koll flimkien ma' dak ta' Gonzi PN. U la semmejna Gonzi PN, f'dak iż-żmien fakritna l-laqgħa tal-grupp parlamentari tal-ġimgħa li għaddiet illi iltaqgħet biex tiddiskuti s-sitwazzjoni fil-PN. Konvent li Simon Busuttil għandu l-fiduċja ta' kulħadd fil-grupp. Iva. Anke tal-partitari? Għandu tiegħek ukoll. Għandu l-fiduċja. Il-grupp għandu fiduċja Simon Busuttil, Simon Busuttil għandu fiduċja. U inti għandek fiduċja? U żgur li għandi. Konvent li Simon Busuttil għandu l-appoġġ ta' kulħadd fil-grupp tal-Partit Nazzjonali. M'għandix għalfejn niddeċiedi, m'għandix għalfejn kun konvent. Konvent ħafna. Għandu l-appoġġ tiegħek? 100%. Għandu l-appoġġ tiegħek tal-partitarju u tal-mija. Jiena fuq nista' nitkellem 100%. Hemm xi ħadd fil-grupp li m'għandux fiduċja. Jiena naf. Però l-isbaħ Xarlo Bonnici għalinna li ma jriċ fairy tales. Konvent li Simon Busuttil għandu l-appoġġ ta' kulħadd. Xina m'għandix ħina l-fairy tales. Biex imbagħad iddaħħal jagħmel sija jisma' waħda, dik li l-elezzjoni ġejja dal-waqt. Forsi kienet jirreferi għall-elezzjoni tal-Istati Uniti għaliex fil-laqgħa ta' tmexxija qatt jurihom il-videos ta' Obama. Iva, dak tal-Yes We Can, forsi ma tafx kif ma jibdix jgħid le għal kollox. Cynicism is a popular choice these days. It's what passes off for wisdom. But cynicism isn't wise. And remember that it is a choice. Cynicism is a choice and hope is a better choice. Għalkemm ma tantx der li ħab pjaċir, araw x'nervi meta sibnieh, meta qallulna fejn kien, ħireġ mill-lukanda. Dr. Busuttil, hemm min iddeskrivik bħala l-ikbar diżappunt, x'tikkummenta? Kellna laqgħa interessanti ħafna ta' tmexxija llum tal-partit fejn bdejna niddiskutu tħejjid tagħna l-elezzjoni. Noel Green ma ddeskrivik bħala l-ikbar diżappunt, x'tikkummenta? Komment, inti l-ikbar diżappunt qalulek. U mhux veru
ġej bl-ikbar diżappunt dannu il-grima, possibbli ma hemmx wieħed qar minnu jew Martin Xikluna għallu imġiba ta' tifel żgħir, issa din tgħidula mġiba ta' tifel żgħir. Dr. Buzuttil, għaliex int skomdu tkellem dwar konkosta materni? Għax qed tħossok skomdu, Dr. Buzuttil. Sorry. Fil-fatt, f'Car Free Day, jien ukoll provajta u mort ix-xogħol bir-rota. Jien mort ix-xogħol bir-rota u rnexxieli nasal qabel il-mutur li kien hemm qudiemi jġbid lir-ritratti u l-karozza li kien qed tiġbed il-video. Irnexxieli nasal qabel u jien nixtieq nistiednek Prim Ministru biex tibda tidħol ix-xogħol miegħi bir-rota. Se jifta ċerti €1000 kax ħatkun qed taċċettawhom. Dr. Buzuttil għax mhux ma rispondejtniex Wieġibtek diġà. ma rispondejtniex. Signorina, għamel kamera. Is-sinjora qiegħda tsaqsini fuq kif għandu jiġi finanzjat Tinsaqsik dwar partit l-iskema ta' politiku. dejn moħbija Il-risposta tagħkom. tiegħi hija Għaliex ċara. mhux qed tirrispondini Aħna għaliex dwar maħniex jekk korrotti intom ser għandna tkunu skema qegħdin ta' finanzjament tajt in-nies li ħajatu ħafna flus trasparenti lilhom u aħna ma nidħlux ħatħallhom f'kompromessi jibqgħu anonimi. korrotti kif daħal il-Partit ħataċċettaw Laburista ċedu li qabel bil-kax? l-aħħar Ħataċċettaw? elezzjoni Għaliex ma ġenerali. ċed tirrispondi? Dik hija d-differenza bejn Għaliex il-Partit qed tinjora Nazzjonalista l-mistoqsijiet u l-Partit tal-ġurnalisti. Laburista. Għaliex Nixtieqilkom qed il-jum tinjora it-tajjeb u il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Ġej batitudni ta' tifel żgħir, dan kollu għax jikkritika u ma jipproponi xejn. Imbagħad fuq kollox forsi lilna ma qalilna xejn x'se jagħmel u lil Elfenek qalilha. Tinsewx illi bejniethom hemm ħafna sigriti bħal dik ta' ċedoli ta' min sellef lill-Partit Nazzjonalista. Taqbel ma Simon Buzuttil l-elezzjoni ħassir dalwaqt. Jiena naqbel ma Simon Buzuttil għaliex huwa l-aħjar kap li mhux biss jista' jkollna aħna, imma l-aħjar Prim Ministru li Malta jista' jkollha. Nies fil-partit li ma jaqblux miegħek. Mhux veru ta' Konvint li għandu 100%. għandu l-fiduċja tiegħek. 100%. Prim Ministri li qatt jista' jkollha Malta. Ma kien Prim Ministru kif tista' Issa naraw.